L-Awtorità Bankarja Ewropea ma sabet l-ebda ksur ta' liġi mill-Awtorità Maltija għas-Servizzi Finanzjarji dan dwar il-każ tal-Bank Pilatus. B'riżultat ta' dan l-Awtorità Ewropea għalqet l-inkjesta preliminari dwar possibbli ksur ta' regoli mill-MFSA. Joseph Kuxkiri, il-kap eżekuttiv tal-MFSA, spjega li minn barra li kkonfermat li ma kienx hemm ksur ta' liġijiet Ewropej, l-Awtorità Bankarja Ewropea spjegat iżjed. Fil-fatt ukoll l-Awtorità għamlet punt iktar ukoll importanti, qalet illi apprezzat ħafna wkoll l-azzjonijiet li ħadet l-Awtorità f'dak li għandu x'jaqsam il-kwissjoni tal-Bank Pilatus. U hemmhekk fil-fatt irrikonoxxiet li l-Awtorità ħadet miżuri konkreti u effettivi. Is-Sur Kuxkiri spjegalna kif l-MFSA ħadmet mill-qrib ħafna mal-Awtorità Bankarja Ewropea u hemm qbil fuq it-triq il quddiem. Apparti milli ikklirjawna mill-aspett ta' ksur ta' liġi Ewropej, għamluna numru ta' rekomandazzjonijiet illi ovvjament aħna kienu diġà wkoll infilsati fil-pjanijiet tagħna biex aħna l-MFSA inkomplu nelevawha mill-aspett ta' supervizjoni u biex l-MFSA tkun iktar regolatur modern u effiċjenti. Fil-fatt biex ittejjeb iżjed il-ħidma tagħha ta' supervizjoni tal-industrija tas-servizzi finanzjarji f'pajjiżna u l-ġlieda kontra l-ħasil tal-flus u l-finanzjament tat-terrorizmu, l-MFSA bdiet timplementa numru ta' inizjattivi strateġiċi fosthom f'ħidma mal-FIAU. Barra minn hekk l-MFSA bdiet proċess ta' ristrutturar intern fuq 3 snin b'investiment fit-teknoloġija u fil-ħaddiema permezz ta' inċentivi ġodda. Qed naħdmu anke ma' awtoritajiet barranin biex naraw kif aħna nistgħu ntejbu anke l-kapaċità teknika tagħna billi nitgħallmu minn awtoritajiet barranin u anke minn istituzzjonijiet barranin biex ovvjament inti bħala regolatur tkun regolatur mhux ġas biss lokali ma tkun regolatur Ewropej u anke l-filosofija regolatorja tagħna tkun waħda iktar Ewropea u iktar internazzjonali. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari għas-Servizzi Finanzjarji Silvio Xkembri fi stqarrija spjega kif l-għoluq tal-inkjesta mill-Awtorità Bankarja Ewropea hija konferma ta' kemm l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna huma b'saħħithom. Dan minkejja l-kritika distruttiva kollha maħsuba li tmajna s-settur tas-servizzi finanzjarji u dan bi skopijiet partiġjani. Barra minn hekk is-Segretarju Parlamentari fakkar kif l-Awtorità Bankarja Ewropea innutat li Malta impenjata ferm rigward id-direttiva kontra l-ħasil tal-flus. Spjega wkoll kif il-Gvern diġà wetta għadd ta' emendi fejn għandu x'jaqsam l-operat tal-MFSA biex jagħtiha iktar għodod sabiex indirizza abbużi u sfidi oħra fis-settur.